Huwa evidenti li dawk li fl-aħħar xhur kienu bil-qiegħda mal-eks Prim Ministru Joseph Muscat fil-Parlament u li se jkunu qegħdin bil-qiegħda ħdejh ftit tal-jiem oħra, illum huma skomdi ferm jitkellmu dwar il-persuna li sa ftit tax-xhur ilu kien għadu joħroġ għonqu għal Keith Schembri li spiċċa interrogat fid-depow b'akkużi serjissimi mdennlin fuq rasu. L-ismijiet ta' Muscat u Schembri għadhom ifeġġu fl-aħbarijiet brabta mal-aktar stejjer xokkanti li kellna fl-aħħar snin bl-eks Prim Ministru għadu jpoġġi fuq il-bankit tal-Gvern. Dan għadu bil-qeda ma' ġembkom fil-Parlament, inti komdu biħdejk. Jiena il-Prim Ministru Joseph Muscat huwa Prim Ministru li jagħmel ħafna ġid għal dan il-pajjiż. Il-Ministru responsabbli mill-Intern illum, Byron Camilleri, mistoqsi l-istess mistoqsija għalli hu komdu b'kulħadd. Komdu ħdej Joseph Muscat kol. Okay. Net News kellu l-opportunità jistaqsi wkoll lil Mario Kutajjar jekk fil-kariga tiegħu bħala kap ta' ċivil kienx qatt ta' parir lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat biex ineħħi lil Keith Schembri minn Chief of Staff. Bħala kap ta' servizz pubbliku ma naħsibx li huwa r-rol tiegħi li nikkummenta x'kont ngħid lill-Prim Ministru jien. Staqsejna lil Carmelo Abela li kien il-Ministru responsabbli mill-Intern u allura mill-Pulizija meta l-FIU rakkomanda l-investigazzjoni fuq Keith Schembri għaliex l-istituzzjonijiet fallew milli jinvestigaw lil Schembri fost l-oħrajn. Il-Pulizija kienu fil-libertà assoluta li l-investigazzjonijiet li jħossu li għandhom jagħmluhom. U għażlu li ma jagħmluhomx. Xi ħadd naturalment kien qed tpoġġi pressjoni fuqhom biex ma jsirux investigazzjonijiet għax kieku nimmaġina kienu jinvestigaw. Il-Kummissarju naqas, min kien qed imexxi il-taqsima tar-reati kriminali naqas. Min kien qed jagħmel pressjoni fuqhom? Joseph Muscat kien qed jagħmel pressjoni fuqhom? Mela, inti qed tgħid li kien hemm xi ħadd li kien qed jagħmel pressjoni. Jiena tinwieġeb għalija qed ngħidlek li jiena ma kont nagħmel l-ebda pressjoni la biex issir u lanqas biex ma ssirx xi tip ta' investigazzjoni. Pressat jgħid jekk kienx hemm min għamel pressjoni biex ma jsirux l-investigazzjonijiet, Abela baqa' jiddefendi lilu nnifsu. Temmen kien hemm xi ħadd li kien qed jagħmel pressjoni fuqhom? Jiena li nista' ngħid mhux jekk dawn l-allegazzjonijiet jew le. Jiena nista' ngħid l-operat tiegħi. Intant Keith Schembri issa ngħata 3 ġimgħat nifs hekk kif sorsi qed jgħidu li l-eks Chief of Staff ta' Muscat li kien arrestat dwar allegazzjonijiet serji ta' ħasil ta' flus u tixħim ingħata sa nofs Ottubru fuq police bail wara l-arrest tiegħu nhar it-tnejn bil-lejl. Sa dan it-tant il-Pulizija qed tibqa' ma tagħtix informazzjoni dwar jekk Brian Tonna u Karl Cini ta' Nexia BT kienux arrestati u jekk ħarġux fuq police bail.